Matul il-jum tas-Sibt, il-jum li fih id-dinja tat l-aħħar tislima lil Papa Franġisku permezz ta' ċelebrazzjoni ta' ħajtu fil-Vatikan, pajjiżna osserva ġurnata ta' luttu nazzjonali. Għaldaqstant, il-bnadar kollha fuq il-bini u l-uffiċini pubbliċi, inkluż Kastilja, binjiet ta' ministeri, monumenti, kif ukoll numru ta' każini, kienu qed jittajru mezzasta. Sa frattant, il-funzjonijiet u l-attivitajiet pubbliċi tal-Gvern ġew imħassra. Intant, il-Forzi Armati ta' Malta kienet preżenti b'salut ta' 21 tir minn fuq il-barakka ta' fuq, permezz ta' kanuni speċjali għal okkażjonijiet bħal dawn. Is-salut seħħ għal-ħabta ta' nofsinhar u 10 waqt li t-tabut ta' Papa Franġisku kien dieħel lura fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan, hekk kif intemm il-funeral. One News tkellem mal-Staff Sergeant Darin Manġon li f'kumment li ta' spjega kemm hu ta' rispett għoli s-salut ta' 21 tir u kif din tradizzjoni li ilha sseħħ sa minn żmien il-Medjuevu. Il-21 gun salut huwa l-ogħla salut li l-Armata tista' tagħti lill-pajjiż, il-persuna jew l-okkażjoni. Bħall-okkażjoni tal-lum lill-Papa. Il-21 gun salut ġej minn żmien il-Medjuevu, meta xwieni kienu jitlu fil-port, kienu jisparaw 7 tiri. Ġeneralment kienu kollhom 7 kanuni u kienu jisparaw tir minn kull kanun. Sa tant mill-port, peress li għandhom iktar ammunizzjon, għal kull kanun li jispara x-xini jisparaw 3. Bekk jiġi għal 21 u minn hemm baqgħet it-tradizzjoni għaddejja.